Il-minuta tibda issa. Simone Spiteri, attriċi. Għaliex attriċi? Jina naħseb il-ħajja, speċjalment l-lum il-ġurnata, fi ħafna pressjonijiet ta' kif għandna nkunu, x'għandna nkunu, li għandi dal-privileġġ li nista' nkun nies li fil-ħajja qatt ma esperjenza. Hija mod anke biex inti inħoss teżorċizza ħafna ħsibijiet, emozzjonijiet illi probabbilment fil-ħajja tiegħek ta' kuljum qatt ma ħajkollok l-opportunità tesprimi. U x'inhi l-iktar ħaġa li tik sodisfazzjon? L-isbaħ ħaġa dejjem hija sens ta' komunità. U ovvjament tant qatta ħin li ssir komunità kważi qisha familja. U fuq xi qed taħdem bħalissa? Adattament ispirat minn plejs mal-around. L-adattament tagħna huwa lokalizzat. Qegħdin ġiex atturi ħan interpretaw 10 karattri bejnietna u l-ġiex karattri dejjem hemm inkontru partikolari bejniethom. Li kieku kellek tagħti parijiet tagħti? L-iktar importanti hija li min jixtieq jagħmel xi ħaġa jippruva. Qatt ma tiżgħu li għandhom dawn l-affarijiet, ġifieri naħseb l-pass huwa dejjem l-iktar importanti.